Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal bżonnijiet tal-familji Delija u Gonzi. Llum l-erba' hawnhekk għandna d-devozzjoni tal-Erbat tal-Madonna ta' Pinu u għalhekk il-Qudiesa li sejrin nagħmlu illum hija dik tal-Verġni Mqazza Marija bħala saħħa tal-morda. Jew hekk impoġġu f'riġlejn Omna Marija il-morda kollha li għandna mhux biss fl-istarijiet imma anke fid-djar tagħna. Jeħuti għalhekk narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li jinkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem. U li bit-talb glorjuż tal-Verġni Mqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti. Kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt inneħħu d-dnubiet. Imma Kristu wara li joffra sagrifiċċju wieħed għad-dnubiet għata għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fejn qiegħed jistenna sa mal-għedewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes taħt rijleh. Għax hu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dak li huwa jqaddes. Dan jiġdulna l-Ispirtu Santu nnifsu għax wara li qal dan huwa l-patt li jiena qed nagħmel magħhom wara dawn il-jiem jgħid il-mulej inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom u niktibhom. Qal ukoll dnubiethom u ħtijiethom ma niftakarhomx aktar. Issa fejn hemm il-maħfra tad-dnubiet ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta għad-dnubiet. Il-kelma tal-mulej. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi oqgħod fuq il-leminti sa ma qiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sijon aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa metwelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħal nida jien nissiltek. Int qassis għal dejjem bħal ħalef il-mulej u ma jisobeħx. Int qassis bħal dejjem bħal Melkisedek. Int qassis għal dejjem. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla, il-bidwi hu Kristu, min isib lilu għandu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabbret madwaru kotra kbira hekk li kellu jitla bil-qiegħda fuq id-dgħajsa fuq il-baħar u n-nies kollha tal-art matul ix-xatt. U qagħad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u t-tagħlim tiegħu u qalilhom. Isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li hu jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha.
Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija. Malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott m'għamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30 min 60 u min 100. U qal min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu, dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh ifissrilhom il-parabola u hu qalilhom: lilkom ingħata l-misteru tas-saltna ta' Alla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-paraboli ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx, jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux u ma jbidlux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. U qalilhom: din il-parabola m'intomx tifhmu. Mela kif se tifhmu l-paraboli l-oħra kollha? Dak il-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk li matul il-modijiet fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li jinżeret f'qalbhom. Dawk li jiżżergħu f'art kollha blat huma dawk li jisimgħu il-kelma, minnu fih jilqgħuha bil-ferħ, imma għeruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta imbagħad jiġi fuqhom il-għawġ jew isibu min iħabbathom minħabba l-kelma, malajr jitfixklu. L-oħrajn li jinżergħu qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu il-kelma, iżda l-inkwit żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx il-frott. Dawk imbagħad li jinżergħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma, jilqgħuha u jagħmlu l-frott min 30, min 60 u min 100. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżjes huwa ċar biżżejjed. L-ispjegazzjoni sibnija anke fl-istess Vanġelu. Jonqos issa li jiena u int narbel ftit ir-rapport tiegħi ma' din il-kelma. Jekk jien iniex inħalli il-kelma tagħmel il-frott fija, jew inkella inħalli il-kelma tiġi misruqa mix-xitan jew tintilef u naħnoqa forsi nkun jien stess li noħnoqa ġa fija. Qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Il-Madonna ta' Pinu, il-Verġni Mqazza Marija hija dejjem imsejħa bħala l-ewwel dixxieplu. Għaliex dik li mhux biss laqet il-kelma imma l-kelma tagħha il-laħam inkarnat fija. Imma dak il-misteru huwa kbir iseħħ ukoll fil-ħajja tagħna. Kull meta aħna il-kelma li nisimgħu impoġġuha fil-prattika fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-kelma li għadha kemm inżeret fil-qalb tagħna nagħmluha talba lill-Missier li dejjem lest biex jismana u jagħtina dak li għandna bżonn. Ngħidu flimkien: isma' mulej it-talba tagħna, isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex il-predikazzjoni tal-Vanġelu tikber u tagħmel frott fid-dinja kollha nitolbu: isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex dawk responsabbli mill-opinjoni pubblika ifittxu li jnislu fil-qalb tal-bniedem is-sewwa u t-tieba nitolbu. Sabiex min qiegħed ibati
isib id-dawl fil-kelma ta' Alla u l-kelma ta' kuraġġ u tama fin-nies ta' madwaru. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa l-morda u l-dawk li jduru bihom. Nitolbu. Nitolbu għalina l-koll sabiex il-kelma li nisimgħu tħalli l-frott fil-ħajja tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla missier ibnek Ġesu Kristu Sidna, inti tilna li kull ma kellek tgħidilna. Għatina nitolbuk li nisimgħu leħnu u nimxu warajh sa ma naslu għandek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek bit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xira li nroddulek ħajr sewwa li nsebħuk missier qaddis. Għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbed b'mod tal-għaġib fil-misteru ta' tbatija għal morda li jitolbu l-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama fis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla, kollha kemm hi xebħ ma' Kristu li fl-imħabba bla tiegħu għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajt bati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li xirrita likom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, Kardinal Mario, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. U Alla, is-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni li bih tqarbilna, ferraħna fġieħ il-Verġni Marija Ommu. Ikun għalina ta' ġid għal ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus Jedna. Ngħidu tliet avamarijiet u npoġġu il-morda tagħna taħt il-mant ta' Omna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.